Raġel ta' 34 sena li kienu involuti fil-car chase li ntemmet raħal ġdid ta' tkun akkużat bi 18 il-rejat li inkludu ħsara f'karozza tal-pulizija, ġrieħi ħfief fuq żewġ tirġiel, sewqan perikolus u ħsara fuq 3 muturi. Kit Cremona li huwa mill-Belt Valletta tressa l-qorti l-ħamis filgħodu fejn huwa nżamm arrestat wara li ma talabx għall-ħelsien mill-arrest. Cremona tkun akkużat ukoll li saq vettura mingħajr liċenzja jew polza ta' assigurazzjoni li naqas li jieqaf wara li kien involut f'inċident ta' traffiku li rifjuta li jagħti d-dettalji tiegħu li naqas li jaqaf fuq dawl aħmar u li saq fuq in-naħa il-ħażina ta' triq. Akkużi oħra għandhom x'jaqsmu mal-pussess ta' eroina li ma bdiex ordnijiet leġittimi tal-pulizija li ġar strument li jaqtaw bil-ponta fil-pubbliku mingħajr liċenzja li kiser kundizzjonijiet ta' pledge u kundizzjonijiet marbuta ma' ordni ta' probation u dan fil-waqt li huwa sar reċediv. Il-qorti intalbet ukoll tiskwalifika l-Kit Cremona mill-isuq u toħroġ ordni ta' protezzjoni favur il-persuni involuti. Cremona li qal il-qorti li kien jaħdem f'negozju tal-familja wieġeb mhux ħati. F'dan l-istadju l-avukat difensur talab il-qorti timponi ordni ta' trattament biex jieħu ħsieb dik li kienet deskritta bħala problema kronika ta' droga. L-avukati David Gatt u Ismael Psajla deru bħala avukati difensuri tal-akkużat.